nħossu li l-valuri ta' demokrazija, ta' dak li hija l-libertà tal-espressjoni ġew mittifsa u aħna bħala skola dawn il-valuri nħadnuhom u nixtiequ li t-tfal tagħna jħadnuhom għalissa u għall-futur. U għalhekk xtaqna li flimkien mal-ġenituri, fil-fatt kien hawn ammont ta' ġenituri wkoll preżenti, mat-tfal aħna nuru solidarjetà l-ewwel net mal-familja, dan huwa mument traġiku ħafna l-familja, ġifieri nixtieq ngħaddi l-kondoljanzi fisem l-iskola tagħna lill-familja u wkoll nagħtu messaġġ importanti li dak li mhux sew qatt mhu sew u allura t-tfal għandhom ukoll vuċi u jistgħu wkoll jimmanifestaw kontra dak li mhux sew. Għażilna l-abjad u mhux l-iswed għax veru li hija traġedja, imma nħossu li dawn it-tfal huma l-futur tagħna u jekk iġorru t-tama għal dak li ġara, forsi jekk Alla jrid dat traġedji ma nerġgħux nisimgħu bħalhom.